U biex nibqgħu fuq it-tema soċjali tal-budget ma' nissa fl-istudju ingħaqad is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu. Nsellimlek Sur Musu. Nsellimlek Colin. Sur Musu, l-budget ma kienx fih żieda biss fil-pensjonijiet iżda anke titjib fl-iskema tal-in-work benefit. L-ewwel nett tal-benefiċċju ta' min qiegħed isegwina. L-in-work benefit x'inhu min igawdi minnu eżattament? Mela l-in-work benefit huwa benefiċċju kien introdott fl-2015 bħala parti mill-pakkett ta' miżuri tal-Making Work Pay. L-iskop tiegħu huwa illi jipprovdi dħul supplementari għal paga għal ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal dipendenti taħt 23 sena. Hemm 3 kategoriji, għandek koppji li jaħdmu 2, koppji fejn xi ħadd mill-konjuġi jaħdem jew inkella single parents li jaħdmu. X'inhu t-tibdil li se naraw issa s-sena d-dieħla anke permezz tal-miżuri tal-budget? It-tibdil ħajkun primarjament fuq żewġ binarji għandek l-ewwel nett it-twessieħ ta' thresholds, jiġifieri qed nitkellmu fejn koppji li jaħdmu 2 minn 35,000 euro, threshold ħajitla l-50,000 euro dħul kombinat. Mbagħad għandek il-single parents li jaħdmu minn 23,000 ħajitla għal 35,000 it-threshold tagħhom, waqt li koppji li xaħat mill-ġenituri jaħdem minn 26,000 ħajitla għal 35,000 euro wkoll it-threshold. Però mbagħad għandek xi ħaġa kunċett innovattiv għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu xogħol atipiku, jew jaħdmu bix-shift jew jaħdmu fil-weekends u li jaqalaw inqas minn 20,000 euro, l-Gvern ħabbar fil-budget illi ħajkunu qed jingħataw in-work benefit ta' 150 euro. Dan l-in-work benefit kif qed anke inti diġà ġie introdott, s'issa x'kienu l-benefiċċji tiegħu, x'riżultati ħalla? Bħala parti mill-pakkett ta' miżuri ta' inizjattivi il-Making Work Pay naturalment wassal biex inċentiva eluf ta' persuni li kienu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali biex jitlu fid-dinja tax-xogħol, li jfisser allura li mill-2014 law il-numru ta' persuni dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali naqas b'aktar minn nofs. U allura naturalment dawn il-persuni mhux biss daħlu fid-dinja tax-xogħol u kabbru d-dħul tagħhom, imma anka naturalment dan wassal għal tnaqqis sostanzjali fil-figuri tal-faqar. Grazzi ħafna Sur Musu tal-li kont magħna waqt dan il-bulettin tal-aħbarijiet.